Ma stajna namlu xejn, ma li wasanna fil-post sibna vettura maħkuma totalment minn nirien. Eksosna fuq il-pedana ta' xieda l-pumpier Frederick Sammut illi flimkien mal-pumpiera Arthur Garek u Harry Adelson deskrivew xena makabra li raw quddiem għajnejhom nhar is-16 Ottubru tal-2017 fil-Bidnija. Il-ħamis wara nofsinhar komplet tinstema l-kompilazzjoni tal-evidenza fil-konfront ta' Jorgen Fenech, in-negozjant akkużat bil-kompliċità fl-assassinju tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia. Fost ix-xieda kien hemm ukoll Carmel Wallis Sammut, raġel mill-Mosta li jien lill-Pulizija fl-investigazzjonijiet. Wallis Sammut kien il-persuna li żvela l-preżenza ta' karozza suspettuża għal tul ta' żmien qrib ir-residenza tiegħu li ma' vettura qebet wara l-isplużjoni li ħasdet ħajjet il-ġurnalista. Fix-xhieda tiegħu huwa saħa li triq fejn jgħix ma tantx tintuża u l-fatt li tara karozza li mhux soltu tilmaħ tqanqallek suspett fil-waqt li spjega illi minn din iż-żona tista' tara l-akwata fejn kienet tgħix Daphne Caruana Galizia. Intant, il-Maġistrat Rachel Montebello ċaħdet illi tingħata l-libertà proviżorja lil Jorgen Fenech wara illi l-avukat difensur Charles Merċieqa saħa illi ma teżisti l-ebda biża' konkreta illi l-klijent tiegħu jista' jaħrab mill-pajjiż. Ma sista' wkoll illi Fenech kien lest jissottoponi ruħu għal kameras ta' sikurtà kif ukoll iħallas minn butu l-uffiċjali tal-Pulizija sabiex iżommulu qassa wara l-bieb. Madankollu Filip Gallia Farrugia mill-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali sostna illi x-xhieda għadha qed tinstema' u li hemm ir-riskju li jkun hemm tbabiż fl-evidenza. Aktar kmieni Gallia Farrugia ċanfar il-kitbiet tal-lettur universitarju Simon Merċieqa fejn iddeskriva l-artikli li kiteb dwaru bħala kontenut mimli gideb. Insista illi huwa mhux qed imexxi l-prosekuzzjoni fil-każ fejn allegatament id-diviża ta' Jorgen Fenech provat ixxaħħam ġurnalist ta' Times of Malta. Fil-kompilazzjoni qed jidhru l-avukati Marian Camilleri, Charles Merċieqa u Gianluca Caruana Karen għal Fenech fil-waqt illi għall-familja Caruana Galizia bħala parte ċivili qed jidhru l-avukati Jason Azzopardi u Therese Comodini Kakija. Is-seduta li jmiss hija skedata għat-18 ta' Marzu.